Nilakom għal-program iħor Zona Sport 25 minuta ta' informazzjoni dwar l-sport lokali bħas-soltu fit-tit li naraw xemm imħejji fil-program ta' din il-ġimgħa. Il-lejla f'Zona Sport jibdew il-kampjonati tal-Otocross u l-Motocross f'ta' għalija. Niltaqgħu mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-BMX imnedija l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Sport Malta Awards l-Għażliet Sportivi Nazzjonali. U fl-aqwa tiegħu l-istaġun tal-Malta Rugby Football Union. L-Assoċjazzjoni Sport Muturi waħda minn dawk l-assoċjazzjonijiet sportivi lokali impenjata ħafna matul is-sena. Ndi miegħi lill-Franz De Guara, l-President proprju ta' din l-assoċjazzjoni. Nilqak fil-programm u sena tajba Franz qabel xejn. Ħanitkellmu dwar il-bidu tal-kampjonat tal-Otocross u tal-Motocross li huma forsi l-kampjonati ewlenin ukoll li torganizzaw intkom u li saru wkoll fl-istess ġurnata meta saret id-Demolition Derby, programm li tinfakru kien ġie post-post minħabba l-maltemp ftit qabel il-miniet. Però nitkellmu dwar dawn il-kampjonati, kampjonati li saru wkoll f'korsa modifikata mibdula. Fil-fatt das-sajf, anzi pjuttost wara s-sajf, eżu normali wara l-ewwel xita x'esperjenza wkoll tal-hemmhekk biex inti meta tagħmel reconstruction tar-rejstri eksterna ta' tagħna l-ħamrija bħalma ta' vinti. Importanti li tkun l-għad diġa għamlet għallaqas għanedwek l-ewwel xita. Però mbagħad bħalma jaf kulħadd għamlet partita xita mhux ftit u dak li rieħed eċetra u għamilna bħall-ħsara. Li ġranna ma ta' nix-ċans li aħna nirranġaw dik is-sara kollha li kellna. Allura l-kampjonati kellhom jesqu' ftit lura kemm tal-karozzi u kemm tal-motocross għax ma tal-muturi hemm tliet kwalitajiet. Resu ftit lura, però nara ħadd tminja tax-xahar illonċajna il-kampjonati kemm tal-autocross u tal-motocross. S'intendi tkun ġurnata impenjattiva ħafna ta' min jgħid li din tkun ġurnata l-aħħar ħadd normali ta' qabel il-miliet dejjem nagħmluha għalkom inxest fan. Biex ingħid illi jiena kont wieħed mill-awturi tagħha illi inna issir 22 sena issa kien programm impenjattiv ħafna, jeħtieġ ħafna aktar preparazzjoni, saru meetings jiġifieri huma drivers kemm tal-karossi u kemm tal-moturi għax dis sena irrenovajna ħanajtek il-regolamenti kollha kemm tal-karossi u kemm tal-moturi. Ħallu anke klassijiet fil-moturi biex dak li huma ħanajt jekk kibru xi ftit fleta u għadu għandhom ħanajt jekk id-delissju tal-mutur tal-motocross għamilna klassija li hum ukoll. Tal-veterani. Tal-veterani, dik hija eżatt ħanajt jekk aħnina anke jista' jkun iklab imexxih fuq lini li huma Ewropej tal-Federazzjoni Internazzjonali fuq tiri. Allora ta' fin bidejjem tara l-esiġenzi ta' għandek tintroduċi ħaġa ġdida u tħalli l-ħajja għaddejja naturalment. Fidna tal-karossi u koll ġitna klassi din is-sena. Fil-fatt, sena l-oħra u ta' qabel kellna klassi standard li dis-sena l-għaddit kien b'saħħitha ħafna. Jiġifieri daw kienu karozzi illi modifications fil-magni m'għandhom xejn. Fis-suspension m'għandhom xejn, però armati bħall oħrajn bir-roll cage, mill-arġieġ, eċetera, eċetera. U l-affett tas-safety kollha biex ikunu jistgħu jikkompetu bil-korsa. Illum hija b'saħħitha u żidna klassi oħra għal dawk in-nies li jixtiequ speċi l-ammont ta' armar fil-karozza dak li huwa tuning u unlimited oġġett u jeżammin jilhom. Illi tibqa' il-magna tal-karozza 1400 cc jisna marbutin ma' dan il-numru aħna mal-bija l-affarijiet l-oħra ħallih jimra ħall-teknoloġija. U jipproduċi l-ħajja li jista' jagħmel within those regulations. Issa il-kampjonat tal-Otocross u l-Motocross beda tard din dan l-istaġun, issa kemm idum allura, kemm qegħdin tippjanaw illi jdum? Ara, kampjonat tal-moturi tal-Motocross fih 6 ġrijiet, allura bejt wieru konna waħda tal-kampjonat kull xahar. Tajjeb, però fl-intervall li kunu għaddejjin il-taħriġ il-ġimgħa kollha. Naħseb di sena bħalma kont qed ngħidu żewġ se jkollna ġaqgħu xi dati hekk jitlaxxjawna ma' dati li jisir fil-kampjonat tal-Reġjonali ta' Sallija tal-Federazzjoni Taljana. Ir-raġuni tkun pers li għandna 8 kompetituri li se jikkompetu feta varja, naħseb l-ewwel li żarwietu huwa xi viċin 15-16 sena.
u l-oħrajn jitlaw satirritri kważi. Allora, jekk jikklaxxjawna dati tal-kampjonat tagħna mal-dati tas-sqallija biex niftiehmu, mi problema ta' xejn għax il-karozzi, l-autokross, kważi kull ħmis tas-sekonda tiġrija. U nistgħu niffittjaw inċallu data waħda mal-oħra biex kemm jista' jkun il-programm ikun komplut. Jien fl-introduzzjoni għad kemm tkun impenjati ħafna tkun matul is-sena, sena li għadha kemm bdiet, l-sena l-ġdida, għandkom diversi kompetizzjonijiet lokali, forsi jekk ikollok issemmi li xi affarijiet forsi diktar li ħajispikkaw din is-sena mill-impenji li ħajkolkom. Naħseb jiena l-autocross kemm fil-modified u kemm fl-standard huma kompetittivi ħafna. Fil-preżenz tal-kelma kompetittivi ħafna. Terremja l-elementa ta' sportività ġifieri u ħna nikkontrollaw ovvjament kultant li qed tkun monitored, ġifieri għandna referi għaliha fejn ikun hemm bżonn li wieħed jiġi bit witneħ, jagħti warning what ferities jiġifieri dak hawn ma noqgħodx lura. Imma l-banda l-oħra huma l-iktar naħseb żewġ karozzi minħaw żewġ klassijiet fil-karozzi li iktar huma impenjattivi. Il-klassi tal-motocross il-di darba minnihom. Għandna klassi A għal dak li huma aktar esperti. Il-klassi B dak li huma ħanajt jekk kważi ġew introdotti jew nas esperjenza fi xedulu. U il-klassi l-oħra tal-veterani naturalment ovvja il-di kunu ta' ċertu età. Tifhem? Sissa nisla ngħid li ġabet nislura. Nitkellmu dwar il-BMX għandi miegħi lill-Karl Naja li huwa s-segretarju ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-BMX. Mioħ nitkellem dwar l-aħħar attività li kellhom għall-sena 2016 u anke dwar din is-sena l-ġdida, Karl, li hija waħda impenjattiva ħafna. Naf li bħassol tispiċċajtu s-sena bil-attività relatata mal-miliet li ssir proprju f'Pembroke u x'hekk. Iwa li tkun waħda international il-competition minġibu riders minn barra biex jiġu jikkompetu għal Malta. U li issa hija t-tieni edizzjoni li għamilna f'Deċembru li għadda. Dawn ovvjament intukom torganizzaw ħafna minnhom dal-attivitajiet, ħafna drabi jkunu marbuta ma' xi festa partikolari.
Mux dejjem. Okkażjoni. Okkażjoni, ħaj. Aħna normalment namlu l-ewwel BMX fest tas-sena f'Easter. Jkun BMX fest Easter. Mbagħad namlu waħda fis-sajf li jkun summer, u mbagħad waħda f'Deċembru għall-Christmas. U mbagħad anke namlu end of summer jam. Issa ħajkollna frar, ħajkollna winter jam on the 4th of February. Wkoll nagħmlu tlila darbdej fix-xahar għaż-żgħar li jkun staġun matul is-sena sħiħa. Kif qed tara l-partiċipazzjoni f'dawn il-kompetizzjonijiet u f'dawn l-attivitajiet li torganizzaw matul is-sena kar? Qed jikber ta' speċjalment issa dħalna ħafna ma' sport Malta, qegħdin ma' skola sport fej jiena ukoll nikkowċja iż-żgħar, kun nhar ta' sibt nagħmlu BMX school. U din vera t-tejn għax issa tinġibu t-tfal anke miskejjel u għet jisir iktar jafu li għaw klub Malta BMX li jista jgħinek t-partisipa l-BMX. Interessanti ħafna, l-età jgħid ta' dawn it-tfal eżattament xi jkunu? L-iżgħar rider li għandi għandu 5 snin u jiġi fil-qas għandu stabilizers jaqbis ir-rampi. U naħseb forsi sa 33, 35 għandna riders dak iż-żmien. U kif qed jinnexxilkom tattirawhom il dawn it-tfal propju għall-iskola tagħkom? L-iktar nibduhom fl-outdoor, dawn ir-riders, għandna l-BMX racing track, u mbagħad meta jisiru ċertu livell, jisu jimxu għal ġol indoor skate park fejn hemm rampi iktar kbar fejn tsek iktar tista' toħla u tagħmel iktar tricks fuqhom. Ja xi ħaġa sabiħa li Malta llum il-ġurnata bit-traffiku li hawn komparat għal meta konna żgħar aħna huwa diffiċli ħafna biex toqgħod tiġri bir-rota għaldaqstant mela hemmhekk għandhom okkażjoni issa permezz tal-assoċjazzjoni tagħkom illi qed jużaw ir-rota mod differenti. Eżatt, u jibqgħu fl-istess area m'għandhomx problemi ta' karozzi, anke l-arja Pembroke fejn qegħdin friska, jiġifieri m'għandekx pollution, jiġifieri bħala location qegħdin. Ħafna hemmhekk. L-isport tal-BMX nistgħu ngħidu li ta' spinta wkoll f'dawn l-aħħar snin meta intkom ftaħtu wkoll l-indoor track tagħkom f'Pembroke. Speċjalment għax hemmhekk Pembroke huwa viċin il-baħar. Allura konna ħafna drabi kien hemm ħafna rieħ u hekk ma jkunx xita. Ġifieri issa li għandna l-indoor fejn nista' nitlu ġewwa u m'hemmx għax ir-rieħ vera jaffettwana meta naqbsu fl-arja jista' jitfalna mod differenti li tista' taqa' ma issa bl-indoor mhux ħajaffettwana u nistgħu nitrejnjaw kull meta nkunu miftuħin. Semmejt il-kompetizzjoni li torganizzaw, semmejt ukoll kompetizzjoni bħalma jgħal tal-BMX tal-BMX Fest li saret fil-Miliet li tkun ukoll blaqta internazzjonali. Meta nikkompetu mal-barranin bħala Malta, kif immorru? Nagħtu show, tipo nagħmlu nmorru tajjeb, imma ovvjament mhux ħanajdu qegħdin fuq stess livell, imma mhux ħanajdlek li qegħdin il-bogħod ħafna qas, jiġifieri qegħdin tajjeb bħala livell. Issa bl-indoor skate park iktar qed nippruvjaw għax anke meta jiġu dawn il-barranin jorruna affarijiet fis-skate park li aħna ma rajniex. Jiftulek għajnejk għal lines differenti, anke affarijiet differenti se tipprova, anke hemm ċertu tricks li jisiru iktar popolari fil-BMX u tara l-barranin jipruvaw tajdu għara ġili rajtek fuq video u t-pruvaw għax tara għoddimek mux fuq video, t-fem? Fil-tejn ħafna. Ftit tal-Janet Ilu ġiet imnedija l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Sport Malta Awards l-Għażliet Sportivi Nazzjonali organizzata minn Sport Malta u l-għadda ġurnalisti sport. Aħna konna preżenti għall-konferenz tal-aħbarijiet ħadna wkoll il-kummenti ta' wħud mill-protagonisti fl-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment importanti fl-isport lokali. Ġiet imnedija l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Sport Malta Awards Għażliet Sportivi Nazzjonali organizzata b'mod konġunt minn Sport Malta u l-Aqda Ġurnalisti Sports. Attività li din is-sena se issir nhar is-Sibt 25 ta' frar f'dar il-Mediterrana l-Konferenzi il-Belt. Għana konna preżenti għat nedija ta' dawn l-Sport Malta Awards Għażliet Sportivi Nazzjonali u ħadna wkoll il-kummenti ta' Mark Kutajjar, il-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv, Sandro Mikallef, segretarju ġenerali tal-Aqda Ġurnalisti Sports u Chris Saġus, segretarju parlamentari għall-Sport.
Madini edizzjoni oħra li Sport Malta flimkien mal-aqda ġurnalisti sport qed tippreżenta se tkun organizzata fil-25 ta' frar u ovvjament l-għan hija li jiġu premjati l-atleti kollha li jkunu għamlu riżultati importanti fix-xena lokali, mhux fix-xena lokali u anke fix-xena internazzjonali, mhux biss l-atleti, ġifieri l-isportivo, l-isportiva, anke ż-żagħżugħ u ż-żagħżugħa, it-tim, il-coach, l-uffiċjal, kif ukoll isiru wkoll xi rikonoxximenti speċjali fosthom Special Olympics Malta, fosthom Għawdex, fosthom l-avveniment tas-sena. Barra minn hekk, din hija serata ta' ċelebrazzjoni huwa show ta' televiżjoni, huwa hekk isir show flimkien u anke l-mod ta' kif jitilgħu ir-riżultati għal darb'oħra. Il-riżultati jitilgħu live biex wieħed ikun jista' jara dak kollu b'aktar mod trasparenti possibbli. Kumitat organizzattiv huwa magħmul minn taħlita bejn l-aqda ġurnalisti sport kif ukoll il-ħaddiema ta' Sport Malta, Sport Malta qed torganizza l-loġistika, l-aqda ġurnalisti sport ikun qed jorganizzaw ukoll in-naħa ta' regolamentazzjoni. U dan jagħmel kollox possibbli sabiex dan l-avveniment ikun wieħed professjonali. L-avveniment li jmiss issa d-data li jmiss qed tkun ta' dik tas-seba' ta' frar fejn l-atleti kollha nominati se jiġu preżentati ċ-ċertifikazzjoni. Barra minn hekk fil-25 ta' frar ikun hemm din iċ-ċelebrazzjoni finali li ovvjament joħorġu wkoll minn ir-rebbieħ. Edizzjoni oħra li bħala aqda ġurnalisti sport inħarsu lejha b'entużjażmu. Huwa pjaċir tagħna li flimkien ma' Sport Malta organizzaw serata oħra fejn ikunu premjati l-kisbiet tal-isportivi u amministraturi, coaches Maltin matul is-sena li tkun għaddiet. Din is-sena se nkunu din norganizzaw 56 edizzjoni tal-għażli sportivi nazzjonali li nbdew lura fl-1960 mill-Mibki Beni Pace, kollega ġurnalist ukoll, illi minn dak iż-żmien ukoll 55 sena ilu kellu l-idea speċifika illi l-ġurnalisti min jaħdem fil-medja tal-isport jagħti rikonoxximent lill-isportivi. Ovvjament minn dak iż-żmien inbidu l-affarijiet, iżdidu l-kategoriji, l-sistema ta' votazzjoni inbidlet ukoll għalkemm ħaġa sabiħa wkoll li l-sistema tal-votazzjoni għal dis-sena għal darb'oħra se terġa' tkun fejn il-Federazzjoni u l-assoċjazzjonijiet l-ewwel jintalbu minn Sport Malta mill-kumitat organizzattiv jinnominaw isem wieħed f'kull kategorija kompetittiva eventualment il-kumitat organizzattiv iniżel għal 10 minn 10 u mbagħad dawk l-10 resmiet jingħataw l-vot lill-membri tagħna tal-aqda ġurnalisti sports li jammontaw għal kważi 100 membru biex jivvutaw u jniżlu l-lista l-5 finalisti f'kull kategorija minn hemm kif tradizzjonalment sar f'dawn l-aħħar snin ikun hemm il-votazzjoni live fuq tis-serata li dis-sena se tkun qed issir is-sibt 25 ta' frar. Iva, għal darb'oħra qed nagħmlu Sport Malta Awards bejn l-aqda ġurnalisti sports u Sport Malta. Din kienet waħda mill-ewwel inizjattivi li ħadna meta il-Prim Ministru Oġbru jaħtarni segretarju parlamentari jiena nemmen ħafna fl-aqda u allura kont nemmen mill-ewwel li għandu jkollna Sports Awards wieħed. Kien għal tqajna mill-ewwel mal-aqda ġurnalisti sports flimkien ma' Sport Malta u ttaħadna deċiżjoni li jkun hemm awards wieħed. Illum wasalna għal sena oħra sabiex nerġgħu organizzaw dawn l-awards flimkien u dan nemmen li għandu jkun is-sinjal sabiex ikonna aktar aqda fejn jidħol sports. Jiena nemmen li l-sports għandna nużawh bħala magna li taqgħod lill-poplu Malti Għawxi kollu. U naħseb dan l-eżempju huwa eżempju ċar ta' kif meta l-affarijiet isiru bej għaddiet differenti, bej entitajiet differenti, ban wieħed għan li jkollok suċċess, naħseb dan l-eżempju għandu jittieħed bħala eżempju minn għaddiet u assoċjazzjonijiet pajjiżna. Wieħed mill-isports ewlenin f'pajjiżna u qabla dubju dak tal-rugby għandi miegħi lill-Viċi-President tal-Malta Rugby Football Union, Joseph Borda, miegħu ħan nitkellem dwar dan l-istaġun li diġà beda, ninsabu wkoll fis-sena l-ġdida, però dwar kompetizzjoni il-Mediterranean Bank Cup li ilha teżisti ġew, però din is-sena tajtuha dehra ġdida, forsi nibdew biha. Ekku, kif qed tgħid qatsew Mario, din is-sena xtaqna lintuha dehra peress li bħala clubs illum il-ġurnata tal-premier tal-first għandna erba xtaqna li minn flok namluwa forma ta' knockout namluwa forma ta' league u hekk fl-istess ħin anki l-klabs ikollhom iktar xilabu lob iktar kompetittiv lokali u hekk anki qed nuru wkoll bħala Malta Rugby Football Union il-lokal, il-loba lokali qed intuha wkoll importanza wkoll. Għax irrid nammetti wkoll li għal dal-aħħar snin il-loba lokali kienet qed tnaqqas xi ftit u b'hekk qed intuha ftit u biftejjin mal-klabs. Din is-sena qed issir forma ta' league, kull klabb qegħdin erba'
kull klub jilab tlet lobiet, fl-axħar mbagħad tintlabu semifinals. Min jiġi l-ewwel kontra min jiġi r-raba u min jiġi t-tieni kontra t-tielet. Mbagħad issir il-final għall-aħħar ta' April. Fi xorta waħda l-kompetizzjoni tibqgħu wkoll għaddejja sa lejn l-aħħar parti tal-istaġun. Għall-aħħar parti tal-istaġun. Flimkien mal-li. Sadar it-tant il-kampjonat però beda kellu waqfa żgħira però il-kampjonat beda. Jew inkella l-kampjonati. Ekku, no, il-kampjonat ċis Klager l-kap hemm ukoll beda waqfna f'Diċembru se nkompluh għall-ħabta ta' nofsurar. Lob fadal it-tieni round. Huwa dis-sena huwa kampjonat ukoll li nistgħu ngħidu huwa challenging ħafna qed jissiltu tliet clubs fejn normali kien ikollna dejjem normalment bejn Stompers Overseas dis-sena wkoll tilgħin ukoll il-klabb tal-Randy Falcons li dawn huwa futur huwa klabb tista' tgħid totalment kważi ġdid li hija s-sitt sena tiegħu u qed jagħmel. Li jaxa ħagġa sabiħa u koll li tara aktar klubs dejjem edin u koll jissaxħu. Ekku, fil-fatt u koll dis-sena u koll qed nagħmlu koll il-Second Division League fejn qed jieħdu sehem il-Gladiators, it-tim tal-Università, u għall-ewwel darba u koll qed jilagħbu t-tim tal-Akkademja tal-Under 18s ta' Malta biex intu, kif qed ngħidu, intuhom iktar lob kompetittiv. Rigward il-kompetizzjonijiet tan-nisa? Innisa ukoll beda l-kampjonat il-ġimgħa l-oħra. Din is-sena ukoll hemm żewġ diviżjonijiet, hemm diviżjoni l-ewwel diviżjoni fejn hemm tliet teams, hemm il-Falcons, l-Overseas u Cavalieri. U mbagħad ukoll dis-sena wkoll ħloqna t-tieni diviżjoni qed insejħulhom Development League fejn qed nagħtu wkoll dak iċ-ċans dawk it-tfajlit ta' il fuq 15-il sena wkoll jilagħbu ma teams ta' seniors. Meta nitkellmu dwar il-kompetizzjonijiet lokali, il-kampjonati lokali, intkom dejjem ovvjament tkunu qegħdin tiffuka fuq il-ġurnata tas-sibt hux hekk. Kull lig li jintlab kemm tan-nisa u kemm tal-irġiel is-seniors jintlab is-sibt nibdew għall-ħabta ta' 11 ta' filgħodu u nispiċċaw sux il-ħamsa ta' wara f'sinhar. Ma nistgħux ma nitkellmux fuq ir-rugby u ma nsemmux ukoll it-tim nazzjonali Malti li kien fl-aħbarijiet ukoll dawn l-aħħar snin ukoll b'mod pożittiv. Din is-sena 2017 x'hemm inħejji rigward it-tim nazzjonali jew inkella t-timijiet nazzjonali? 2017 it-tim tas-seniors tal-irġiel fit 22 ta' April se nilagħbu kontra Iżrael u mbagħad jibqa' għandna l-aħħar logħba away kontra il-Kroazja. Kif qal tajjeb ukoll waqt konferenza stampa li ngħatat is-sena l-oħra f'Ottubru mill-coach nazzjonali jidher li hemm ċans kbir nirbħu l-grupp. Sintendi, dak kif isser ukoll impenn ukoll għall-Kunsill fejn rridu iktar fondi għax ifisser li rridu nilagħbu playoff għax il-kompetizzjoni hija aħna qegħdin f'Division Conference 1, Conference 1 South. Issa min jerbaħ Conference 1 South u Conference 1 North tintlab final bejnietom. Sintendi, min jerbaħ jidħol ma l-aħħar 16 tal-Ewropa. U li qegħdin viċin ħafna. Naf li s-sena l-oħra kontu fl-aħbarijiet ukoll għal xi ħaġa forsi li ftit konna nisimgħu dwarha il-rugby sevens. Kemm tan-nisa kif ukoll tal-irġiel, x'nistgħu wkoll minn dak il-lat? Kif taf inti semmej tajjeb ukoll ir-rugby sevens is-sena l-oħra rbaħna conference 2 għall-ewwel darba u n-nisa telgħu final ukoll u tilfuha bi ftit punti. Dis-sena qed jippreparaw kemm l-irġiel u kemm in-nisa. In-nisa s'intendi xorta rebħu il-promotion, li dis-sena n-nisa se jilagħbu f'Conference 1 li hija daqsxejn imma kippreparaw ruhom għandna tim tajjeb. Grazzi wkoll il-coaches nazzjonali, anki għandna l-Damien Neil peress aħna coach nazzjonali huwa technical director tagħna flimkien ma' Carmelo Lungo li ilu snin issa. It-tim tal-irġiel ukoll, it-tim tal-irġiel ħadna l-promotion f'Conference 1 jalla vurriri nafvanzaw, qed naħdmu ħaġa wkoll li qed nirsistu u qed ninsistu li f'dawn it-teams kemm jista' jkun jilagħbu players lokali li jilagħbu fil-kampjonat lokali biex bekk tkun stepping stone li għada pitada jekk jista' jkun is-sena d-dieħla nibdew narawhom jilagħbu jiżdiedu jilagħbu fit-tim nazzjonali Malti flimkien mal-oħrajn għax l-oħrajn qed jikbru wkoll bħala players.
U bekk niġifit minn programm ieħor Zona Sport, nirgazza passoltu lill-kameraman tagħna Ivan Abela, Jonathan Farrugia u Salvo Borċ lill-Jeremy Gerada li ħossib il-muntaġġ, ovvjament lilkom tal-attenzjoni u l-appuntament issa huwa l-bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Minna ħati għajn, nirgazzakom tal-attenzjoni u nsemmilkom.